L-iżvilupp bla rażan u bla rispett lejn l-ambjent jidher li se jkompli. Din id-darba il-vittma se jkun il-wied ta' taħt il-Knisja tal-Mellieħa u skont sorsi fih dan l-Awtorità tal-Ippjanar dan se jkun żvilupp oxxen ta' 8 solari. Iż-żona markata għal dan l-iżvilupp hija ta' valur agrikolu għoli u ma taqax fil-pjan ta' żvilupp lokali għal-Mellieħa u lanqas f'dik li hija ta' żona għat-turiżmu u rikreazzjoni. Iktar minn hekk din iż-żona għandha importanza ekoloġika kbira li tinkludi sorsi ta' ilma ġieri. Ir-residenti li joqogħdu fi triq il-marfa proprju fejn jispiċċa dan il-wied stempħu għal sorpriża xejn sabiħa meta sabu ma' wiċċhom applikazzjoni għal permess ta' żvilupp proprju fil-wied tant sabiħ tal-Mellieħa. L-applikant li fuq il-permess huwa l-eks maġistrat Carol Peralta permezz tal-perit u eks-Ministru Laburista Charles Buħaġar qed japplika għal permess biex jiżviluppa din iż-żona flukanda b'118 kamra u mifruxa fuq 8 solari. Ir-rabja fost ir-residenti tal-lokalità hija kbira u persuni li tkellmu Menet News qarrew ukoll id-disgust tagħhom għal fatt li dan l-iżvilupp lanqas rispett lejn il-mejtin midfuna fiċ-ċimiterju li jmisteżat maż-żona m'għandu. Infatti l-binja proposta tmiss ma' ċimiterju li ilu hemm ħafna snin. Dan barra li l-għoli tal-iżvilupp se jirvina din il-parti mhux mittifsa tal-wied u li jekk approvat żgur li se jkun qed jagħti lok għal iktar żvilupp f'din iż-żona. Li jista' jiġri huwa li l-awtorità titlob lill-applikant iċekken il-proġett sabiex jiġi approvat.